It-tlieta filgħodu fetaħ uffiċjalment il-Food Co-op li hu l-ewwel ħanut kooperattiv tal-ikel f'Malta u li hu mmexxi mill-komunità. Dan il-ħanut se jkun qed joffri prodotti lokali ta' kwalità minn frottu ħaxix, laħam u anke ħlewwiet fost oħrajn. Bil-għan li l-provista fil-katina tal-ikel tkun iżjed sostenibbli, il-Food Co-op se jżomm kollox lokali, filwaqt li jagħti lil prodotti f'pajjiżna l-viżibilità li jistħoqilhom. L-għan ewlieni tal-proġett u li jiżdied l-aċċess għall-ikel lokali ta' kwalità bi prezzijiet ġusti għal kulħadd. Bħal kooperattivi oħrajn li huma mmexxija mill-membri li jkunu wkoll is-sidin tagħhom, il-Food Co-op u miftuħa residenti kollha Maltin u Għawċin li jixtiequ jissieħbu f'dan il-proġett innovattiv. Dawk li jsiru membri proprjetarji se jkunu qed jibbenefikaw minn sistema ta' punti bbażata fuq il-konsum waqt li jkollhom sehem fid-deċiżjonijiet u l-amministrazzjoni tal-ħanut. Waqt l-inawgurazzjoni tal-proġett fil-Pitkalija, il-Ministru għall-Ekonomija Silvia Xkembri iddeskriva dan il-mument bħala wieħed storiku. Sostna li dan hu mudell validu ta' kooperattiva li għandu jservi ta' eżempju għal inizjattivi oħrajn li jistgħu jiffjorixxu. Imma dan huwa kunċett ġdid issa, kooperattivi tal-konsumatur, fejn kull konsumatur għal kulħadd jista' jkun membru f'din il-kooperattiva, f'dan il-każ il-ħanut li jbieħ għal prodotti lokali bħal ħaxix, bħal majjal, għasel, żejt, eċetera, eċetera, li huma prodotti lokali, friski u li allura aħna bħala konsumaturi ngħidin għandna dover li kemm jista' jkun nagħtu il-konsum tagħna minn dawn il-prodotti, ħalli ninkoraġixxu il-prodott frisk lokali u anke nassiguraw li dan jibqa' sostenibbli. U allura tieħu pjaċir li tara dal-mudell ta' kooperattivi jittrasforma b'dan il-mod. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo tenna li dan hu mod ġdid ta' kif wieħed iħares lejn il-produzzjoni tal-ikel lokali b'mod aktar sostenibbli fejn il-valur tal-komunità jkunu fiċ-ċentru. Qegħdin nibdlu mentalità fis-sens li qegħdin nagħtu kunċett ġdid, dimensjoni ġdida lill-kunċett tal-ikel. Għaldaqstant bħala Ministeru qegħdin naħdmu f'diversi modi sabiex aħna nsaħħu l-katina tal-ikel u nagħmluha iktar sostenibbli.